Jiena Robert Grech, Rehabilitation Center Manager tal-Live Life li huwa ċentru privat ta' riabilitazzjoni fizika. Aħna ninsabu taslima Triq Manuel Dimek fejn qabel kienet magħrufa bħala Prince of Wales. F'dawn il-programmi li jmiss, sentukom tarif siwi fuq is-servizzi li Live Life joffri kemm fuq bażi ta' outpatients u kif ukoll fuq bażi ta' inpatients. Intikom merħba. Live Life għal dawn l-aħħar 4 snin qed joffri servizzi ta' riabilitazzjoni kemm fuq bażi ta' outpatient kif ukoll inpatient. Is-servizzi tal-outpatient ġew riċentement imsaħħa bil-ftuħ ta' kliniċi speċjalizzati b'enfasi fuq servizzi ta' ortopedija u neurologija, servizzi ta' podiatrija, fizjoterapija, terapija okkupazzjonali, sports injuries clinic, radioloġija u servizzi ta' ultrasound. Komplejna nsaħħu s-servizzi tagħna fl-ambitu ta' rehabilitation gym u l-pixxina. Hawnhekk investejna aktar fuq l-aħħar apparat biex nofru servizz holistiku. Ir-rwol ta' Live Life u li joffri katina ta' servizzi f'kuntest intradisciplinarju fejn l-ispeċjalisti, in-nurses, care assistants u l-ispeċjalisti tagħna jaħdmu flimkien biex joffru l-aqwa esperjenza possibbli lill-klijenti tagħna. Is-servizzi offrut u personalizzat skont l-eżiġenzi tal-klijenti. Is-servizz tal-inpatient joffri kmamar privati bil-kumditajiet kollha possibbli għall-klijenti. Wara xi operazzjoni bħal hip jew knee replacement, ksur jew trauma, puplesija jew Parkinson's. Live Life joffri wkoll servizz ta' respite, servizzi ta' nursing u ta' tabib offruti 24 siegħa kuljum, flimkien ma' terapija offruta 7 tim fil-ġimgħa. Serjejn li l-klijenti tagħna jirkupraw fl-iqsar żmien possibbli. U bekk imorru lura darhom kapaċi jagħmlu l-attivitajiet funzjonali li l-persuna jkollha bżonn sabiex tgħix ħajja indipendenti. Is-servizz tal-outpatient joffri support aġġuntiv għal klijenti li jkollhom bżonn dik li ftit ieħor biex jakkwistaw saħħithom kollha lura wara perjodu ta' recovery. Għal dan il-għan nofru sħubija fil-ġim sul pixxina bi prezzijiet kompetittivi b'serħan tal-moħħli li l-ispeċjalisti kwalifikati fil-kamp tagħhom qegħdin jieħdu ħsiebek. Live Life joffri wkoll parkeġġ b'xejn għall-klijenti tiegħu. Is-servizzi li jurejnikom jimxu fi ħdan il-valuri li Live Life għandu li huma professjonalità, integrità, eċċellenza, dinjità u rispett. Grazzi.